Insellimlek Martes, insellem il-followers tagħna. Illum ħanarġaw niddiskutu it-tema jew il-personaġġ aħjar French tal-Arb. Din hija t-tieni parti għax għamilna l-ewwel parti u l-ewwel parti għamilnieh propju fid-dar ta' French tal-Arb. Imma nixtieq ngħid illi wara l-ewwel parti ħanejtek tħalt iktar fil-fond, ħanejtek dieħel iktar fil-fond u ntqajt bit-telefonat ħanejtek ma' diversi nies u diversi nies batuni għand ħafna nies u fl-aħħar spiċċajt għandek Martes. Mela, nibdew minn hemm. Naqxien introduction ta' Mini Martes. Ħanejdu hekk, introduzzjoni ta' min inti. Mela sempliċi tal-familja. Kelli 4 tfal, wieħed bit-29 u issa mhux ħalejt l-istab waħdi u ġifieri ħajti waslet għalhekk fl-aħħar. Imma dak Alla jbierek. Iżomm nipprova żomm ruħi attiva u dejjem nispera f'Alla u minn hemm irid kollox. Prova ma naqtax qalbi. Martes, għannet għandek saħħa tidir ir-raħt, anke ġejna hawnhekk ġejna bil-mixi mxejna biċċa sew. Ġejt għalik, ġifieri taqtax qalbek. It-tienet naf illi inti ġejja u sejra għawdex u jsibuk bħala nofsok Maltija u nofsok Awġija. Malta l-Awġija u għawdex il-Maltija. Tajjeb, jaqalbuhom lok mela. Tajjeb, Martes, inti kellek esperjenza mill-qrib. Ħafna ma' French. Ma' French. Issa, nibdew mill-bidu. X'kienet din l-esperjenza għax naturalment inti kont għadek tifla. Kont għadni żgħira ġifieri dejjem mort jew ma' tzija jew ma' ommi l-iktar m'ommi u anke waqt meta kien jagħmel xi adorazzjoni jew xi pellegrinaġġ kont immur m'ommi ġifieri dak iż-żmien biex tmur kont bagħti naqra xew titmur sa Tapinu jew id-dar tiegħu bil-mixi. Jew tittoqgħod tara l-ħin x'in ikun hemm trasport għax xi wieħed jew tnejn filgħodu u xi wieħed u tnejn wara nofsinhar it-trippijiet li kien ikun hemm mhux bħallum. U biex kont tkellmu speċjalment iktar lejl flaxija kal wara 6. Ġifieri meta inti titmur tkellmu għal-lejl għax irjieli twal konna tmur b'xi karozza. Biex tkellmu? Biex tkellmu dak iż-żmien mhux nibża nsemmih. Konna ngħidulu George 18 u kien hemm ieħor konna nsibuhom tal-Kelis. Għax dak iż-żmien ma kienx hemm dak it-trasport kulħadd bil-karozzi. Xi taksi dax kien? Xi taksi sejva. Imbagħad ma' żmien ġifieri kien hemm naqra ta' minibus. Ġifieri bdew jorganizzaw daqsxejn minibus. Imbagħad iktar ma tersaq lej is-sittinijiet. Qed nitkellmu 50 saw. Aħna qed nitkellmu bej il-58 u sakemm dam ħaj is-67. Dak l-10 snin isek. 10 snin, 9 snin. Ekku, ġifieri inti kont titla bħala tifla, bħalma qed tgħid, u x'ġibdek lejn dal-bniedem għax issa qed ngħidu ilek 60 sena u x'hekk mewet u ieħor. Minn minnu tqajt miegħu l-ewwel darba aktar minn 60 imma ġifieri bewwet u ieħor ħanejtek devota. Le, net bil-fors issek tkun għax mingħajr ma trid dejjem issek iġerruk il-ġenituri għala tmur. Imbagħad milli tgħaddi u milli tisma' tara u tħossu ġifieri mingħajr ma trid. Għalija ma kienx bniedem sempliċi, skużani, mhux bħal meta issa intqajt miegħek jew inti intqajt miegħi. Kemm dik xi ħaġa ġo fih. Li tħossha. Ġalek mhux biex qed tirrispettah, imma kemm xi ħaġa. Tixbdek leħ. Li issa inti tħosslu m'intix qiegħda fejn bidem, skużani nuża kelma sempliċi, mhux bħal meta mort fejn tabib jew fejn qassis. Kemm dik iċ-ċerta qdusija qisu fih.
Ġifieri inti kont tqis waħda bħala qaddis jew inkella Jiena qaddis mixi fl-art kif ngħidu bil-Malti. Bniedem tajjeb kien żgur. Ekku. Għax u n-nies kulħadd jgħidha French tal-art huwa qaddis. Nitkellmu 60 sena wara, 60 sena wara. Jiena għalija jiddispjaċini li ma għadu ma sarx qaddis. Għax l-opra li hemm ta' dak it-tempju ta' Pinu brieħtu. Eżatt, issa fuq di eżatti. Għax dik li kieku ma kienxu mi fej spiċċat. Bħala Kienet tinqeret. issa huma jattribwixxu ħafna ta' Pinu ma' Carmni. Ifhem, il-bidu tagħha hija Carmni u Francesco kuġinuha kien. Sewa. Kienu Li samaw il-leħen qed naqblu. kienu kif tajthom żewġ Bdiewa tfal, tfal. bin il-bdiewa x'anki French kien bin il-bdiewa u kienu jimorru jiraw in-naċ jew il-moż dak iż-żmien dik il-ħabta dak li hemmhekk propjament tal-ammar propja. Qed nitkellmu fl-istess minijiet ta' French hawn. Le. L-istess siera. Wara u French beda jinstama, imma l-istorja kif dit l-bidu tagħha hija Carmni għal-post ta' Pinu bħala Sewa. l-inkwatru, għax li beda huwa l-inkwatru, mill-laħen ta' dak l-inkwatru instama, għax dak kien f'xi kamra ma f'kienx kappella propja, Sewa. kien ta' xi ħanek dak iżvejdulu senjur, mbagħad kienet tieħu ħsieb għat-tifla tiegħu. Kellu dawk l-għaliqi, 6 min kien dawk l-għaliqi, u kienet waslet f'ċertu abbandun, għaliex ukoll dak iż-żmien kien ħareġ minn hemm il-Vatikan, kien hawn xi 40 speċi ta' kappelli ħabba l-bdiewa li kien fl-għaliqi, u kienu jridu ħarġu li jridu jwaqqawhom. Però meta kull darba jiġu jagħtu s-salt għal din ħassa kappella jew kamra ħannejtek, dejjem iweġġa' xi ħadd. U miktuba fil-poeżiji din li kiteb French, rajta jiena din. Dak jiktib Dak jiktib iż-żgħir. Rajta x'għandi wieħed. Żgur. U mbagħad minn hemm u beda jieħu ħsieba kienu xi tlieta oħra. Ovvjament ma' żmien kif inhi bil-flus li kienu jtuħ in-nies. Sewa. Għalih qatt ma żamm sol. U kien jgħix mir-rabba French. U l-ħajja tiegħu ir-rabba u l-annimali li kienu jżommu għax huma dak iż-żmien il-maġġoranza l-kbira. U ma kienx fqir din fini f'French għax naħseb kellu li r-raba fis-sens għal dak iż-żmien xi jkun lun, storja differenti. Kien sinjur xi sinjur. Kien jiekol. Kien l-ħobża jaqlaħħa. Qed nitkellmu fi żminijiet fejn in-nies jitilqu l-Awstralja. Qed tifhimni ġifieri. U jiena rajt li anki qasmu xi ommu kienet qalba tajba ħafna. U kienet tgħin in-nies bil-raba stess. Le huma dejjem jiġifieri n-nies anke jiklu magħhom anke sakemm. Infatti jien għandi miktub id-dokumentat. Ħadd tiegħu għax anke t-tfal ta' ħadd ieħor rabbew għax dak iż-żmien li rħulek kienu kulħadd jidħol għal xejn. Ekku, jiena milli qrajt, ġifieri. Milli għandu. Korreġini kien qiegħed sew French kien influenzat mill-karattru ta' qalb tajba u bil-jus ta' ommu. Il-ġenituri. Naħseb anke ġenituri. Matul is-snin tal-ewwel gwardinija, hawnhekk qed jgħid l-1914 u l-1918, spiss kienet taqsam l-ċuħ tar-raba. Daħħalhom ommu marra ħal oħra biex bekk ittaħħi il-problema tal-ġuħ tal-familji l-oħra. Ġifieri din hija dokumentata, ġifieri l-qalb tajba tal-familji ta' French. Għarax anke joħtu Pina jew li Pina kif kienu. U anke kienu jżommu xi qassisin id-dar tagħhom dawn. Kienu baqgħet sal-aħħar dejjem tipprova tgħin, però ma kinux nies kburin jew juru xi jagħmlu. Għax daw kienu għamlu xi riċerki n-nies fuq ġifieri anke jgħidu l-qalb tajba tal-familji ta' French. Tidher ukoll mill-fatt li f'darhom akkomodaw żewġ qassisin, Dun Paul Kusto u Dun Nazio Għaxa. U Dun Nazio Għaxa għex mal-familja mill-1920
sal-mewt tiegħu sal-1947 ġifieri. Fil-fatt wara ġifieri li metu l-ġenituri komplew it-tzijiet tagħhom irabbuhom u sija l-ħutu u sija anke tfal ta' nies oħra. Issa. Kien hemm. Ekku, ġifieri dawna kienet mill-qalb tajba tal-familja u baqa' jitrawhem ħanejtek u baqa' f'dik ħanejtek is-sistema li jgħin il-ħadd ieħor bliesna. Fil-fatt u minn ċkunitu kien jidher li hu xi hekk għax anke Li kellu tista' kellu xi dom minn x'imkien għax anke kif kien jitlob imma qatt ma tkellem, insejt min kien il-qassis li kien jitkellem miegħu insejt jismu, però li jindunaw li kien hemm xi don kien ma' ommu kienet marida ħafna u ma niftakarx sew hekk hux xi ħaġa f'saqajja minn hemm indunaw li hu t-tifel hemm xi ħaġa fih hekk għandu xi don. Kien għadu żgħir. Fuq l-20 forsi. Inqas. Xi 13 sena. Sew qed tgħid. Bejn xi 13 sena. Żgurx missieru miet fil-1917, ġifieri. Missieru ħallihom żgħar. U kellu 75 konverazzjoni daqsu. Kienu ħallihom żgħar lilhom ma qed ngħidlek ta' 13 sena ma. Ġifieri. Ommu da għamel xi tip ta' fejqan mommu. Fejqan minn hemm beda l-istorja tiegħu li huwa kien da minn mommu. Mbagħad minn hemm. Nis kelma tiġri u dejjem baqa' infittex. Ġifieri da fl-ewwel żminijiet tiegħu ħanejtek għax ħanejtek mill-records illi qed li sibt. F'Ġunju tal-1938 hawnhekk kien għaddej tajjeb wara l-ewwel gwerra, fis-sens kien għaddej tajjeb fis-sens imorru għandu n-nies. U tant kien sejjer ġifieri imorru għandu n-nies illi anke t-tobba u ta' professjoni medika ġifieri li jkunu ovvjament li jlaħqu ħanejtek l-iskola. Toddom ta' tobba li kien hemm. Imma daw it-tobba raw fi French bħala xi ħadd li tieħdulhom ix-xogħol. Qed jaħdilhom ix-xogħol. U tantu hekk li dawn spiċċaw ġifieri. Tawħ kien hemm. Ħanitkellmu fuq għadi. ċertu surġent ma niftakarx hekk kien Ġanni jew Salvu u kien hemm li bdija kien xi tabib Malti ma nafx kien xi joqgħod hemm l-arb ukoll. Illi fil-fatt illi kien hemm ċerta Giuseppa mir-Rabat aħna nsibuha taż-żon kienet talatlu show għax dik kienet frekwenti tiegħu u anke meta kien jagħmel l-adorazzjoni Savina kien imur pereżempju għandhom id-dar kien imur għand xi 4 familji ta' dik id-dawra. Fil-fatt meta ommi kienet għamlet żmien l-isptar kienet xatqa kienu jgħidulu jżommuhom fil-pejs. Ommok? Ommi. Sew. Kienet għamlet xi xahrejn l-isptar u ċertu Ners Marija ngħidula tal-Billi tiġi tsija ta' Milda. Ta' Milda. All right. U French. Milda tiġi? Milda tiġi n-neppotija ta' din Ners Marija. U tiġi u French huwa parrinu tagħha. All right. Parrinu tagħha. Nafu bħal Alda. All right. Bir-Rabat. Sewa. Dik li l-lamma għaltaħat qabba t-sodda titlaq lejn id-dar. U jina nannu kien joqotaw dex ġifiri r-Rabat. U konna mmorru noqodu għandu. Għax ma kenniex postijiet dak iż-żmien. U niftakar il-sejti kienet ħarġet barra hekk fit-triq u eżatt kif ħarġet mill-bib rat il-French għax kien jiġi għand Monsenjur xwiereb kull jomu. U għatlu French għatlu għandi joħti buġuwa ħafna għatlu ejja kellema. Alla kif tidħol intrat kamra naqra sofa nek iżom. B'siġġiet anzi għas-sofa ma kellu. U daħħal għallhom ħannejdilkom għallhom għamlula
barmil bil-klina, rosemary tajtilla Rosemary naħseb. rosemary. Xejda bil-Malti? Klina jina. Klina, all right. Klina. Tamilla barmil tal-Emilio ħadiċ kien ikun. Da jaslu ħweġ fija. Għazzingu. Għazzingu, bħal gardaru. U spiritira tal-istejn biex il-klina fl-ilma timla l-barmil il-fwart meta jtali jibda ħirġ dak il-fwart. Pero kien għal biex niftakara jinta ġifiri sawa li rajta. Kien sodda tal-ħadit. Mux tal-molla, kienu ħadit, strixxi. Taħt? Taħt, All right. il-qiegħ, u l-għanni mxej. U poġġeja fuqu, u waqt li l-istejm għaw ħiret, ġifiri tal-klina, timmidda fattula fuq is-sodda biex dak il-fwar jidħol ġodara. Sewa, il-fwar li ħireġ minn ġal. Dak il-fwar li ħireġ kien dik il-klina bl-ilma jidħol ġodara. U kien għallhom biex jagħmluh fil-ħodu flaxija għal 3 ijiem. U ngħidu 3 familjiet il-Madonna. U hekk għamlet hekk għamennila. U Alla jberika mietet ta' 93 sena u qatt ma qalet għajma. Bdala. Qatt ma qalet għajma. U waqqas pinnola waħda ma ħadet fl-aħħar tad-90 ħadet l-aspirina. Qatt ma ħadet mediċini. Ġifieri rabbit 5 tfal. Ġifieri da. Ġaqqas it-tobba. Qaqqas l-isptar, xin niftakarax tantu hekk li jiena kelli mmur lejna u biex noqogħdu għand in-nannu u kont immur l-iskola hemmhekk il-Vajrinġa. Ġifieri għalkemm damet ċarejn kien żgur l-isptar. U qed ngħidlek quddiem Marija l-Inders għaltaqgħet dolor aqbad is-sodda u tlaq lejn id-dar. M'intix ħadd minnha. U ġifieri da mingħajr. Mingħajr tobba u mingħajr xejn. Da skola ġifieri ma kellux xi skola. Bil-Malti jgħidu ħerbex 4 kelbi. Kemm jaqra jikteb anke poeżija tajbin. Skejjel hemmhekk dak iż-żmien. Forsi naqra jgħidula tannuna. Ġifieri da ħareġ kmieni mill-iskola għax riduh fir-raba'. Mhux kienu lejxin tagħhom dak iż-żmien ir-raba' ma kellux xi speċjalità ta' mediċini jew xi degree. Mhux hekk jew PhD whatever. Ma kellu xejn da. Jiena li dak ngħid. U għaw jgħidu li l-Madonna qatt ma kellha, però ngħid li mhux veru. Jiena mhux esperjenza ħa ngħidu hekk. Dak kien anke jagħmel pellegrinaġġi kon il-muntanja. L-Ammir. L-Ammir. Biex niftehmu l-Ammir li jgħidu l-muntanja. Imma biex ma jkunx hemm xi ħadd joħroġ jgħid m'għandniex muntanji għax. L-olja. Fejja bil-fija sagra l-lum, dik it-triq ma kienetx kif illum. Għax tanseqqas minn hemm ma konna nitelaw ftit tal-leb bej l-Ammar u bej l-Asri. Konna nitelaw miegħu u passaġġ dejjaq issek bil-kemm tigref ma xi ħajtek biex titla' jew tpoġġi ma xi ċint biex nitelawha. Imma darba minnhom tlajt konna ftit dis. U eżatt kif tlajna fuq il-quċċata fuq ġifieri. L-ewwel ħaġa li kien tani żewġ tiniet daqs iżgħar mill-bumbuna u daw tal-boċċi. Żgħar. Bej qisu boċċa. Il-boċċ il-kbir. Mhux b'esagerazzjoni ta' 2 is-siġra li nxfa skuk. Mela kien l-aħħar tas-sajf nimmaġina. Kien qisu hekk għax jew Mejju għax kienet ħataħbad taqgħat ix-xita għalina tibżgħu. Mela jew kien tal-Bikri ta' San Ġwan? Naħseb kien qabel Ġunju ta'. Somma. Jiena lejja tal-għadja. Jew għadha jew għadha. Għaliex skuk ma kienx ewraq żgur. Kienet issa s-sidrek ta' tilla jinnaħħa
tal-Knisja ta' Pino, għax imbagħad u kien u dak il-ħin ħadthom kilthom bekk nibqa' memorja tagħhom. U kif appena ħanejdlu pereżempju fejn kellimt il-Madonna fejn kont kellemha, għax ftit li ma nafx tiftakrux fuq u mbagħad kienu għamlu kurċifiss b'4 fanali tal-ħadid. Ma qed ma mort jien ġifieri. Le fil-bidu m'għadhomx hemm. Fil-bidu meta beda jitalaw in-nies hemm fuq għamlu kurċifiss li kien instaraq darbtej u llum jinsab il-Knisja ta' Pino. Serquh ukoll ġifieri da? Ejja, darbtej serquh, imbagħad bekk ma ħallawx hemm fuq. Aħna fil-fatt insibuh il-kurċifiss il-mirakolus. U sabuh raġaw? Ġifieri serquh sabuh l-istess wieħed. Jiena ngħid li kien hemm xi nies mhux b'ser, All right. forsi kien ikollhom xi mart. Ħadduh mbagħad raġaw raddewh. Imma mbagħad ma ħallawx iżjed fuq All right, il-muntanja. fimtek, mhux ser, mhux għax Jiena jieħduha. qed mhux ser, aħna ngħidu ser għax ma baqax. Daqshekk. Naf li mbagħad fuq it-tarf li jagħti lej in-naħħa pereżempju lej ir-Rabat hekk mbagħad fiġi Santa Luċija hekk, issa ir-Rabat lej ix-xifer mhux lej iż-Żebbuġ iktar qisha tagħti x-xifer lej ir-Rabat. Kien hemm għad fadal naqra ta' ċint hekk għandu naqra mibni tas-sejjieħ. U kif kont ħanejdlu hekk French fejn kellemt jew tkellem il-Madonna, ra li moħħi żgur. Għax qalli murħu l-ġebla minn hemmhekk, għax jien naħseb tiegħi dak li kien għalhekk saqsejtu. Ġifieri minn qabel ma saqsejtu. Qabel ma jien saqsejtu kien tiġa qalli hu, qalli murħu ġebla minn hemmhekk. Għax hu kien jaqra ħsieb qisu. Kien jaqra l-ħsieb, kollox kien ikun jaf, issa ngħidlek sejjer. U naf li ħatta din il-ġebla, kont ħatta, u peress li aħna konna noqogħdu għaw Malta, sa dak iż-żmien konna noqogħdu għaw Malta. Dil-ġebla ġiet waħda naħħatta xin, kienet baltu il-bjut ibaltu. Ibajtuh forsi. Mhux ibejdu ibaltuh, nafx kienet il-kelma jgħidulhom. Jagħmlu insomma il-bjut, tagħmel il-bjut. Ibajduh naħseb Le mhux biex ma qattax. U insomma Awejja, biex ma qatta awejja. kemm kelma imma. Anke palissa Kemm kelma. iħelbuh. Iħelbuh. Aħna iħelbuh ngħidu. Insomma. Awejja. U dik kellha naqra tifel kien naqra marrit u din imbirka ommi tagħtilha dil-ġebla u osfru tax ma reġgħet ġiet. Tal-ġil ġifieri din xi ġebla tal-ġil. Le ġebla minn daw tas-sajjieħ, xi biċċa ġebla żgħira mbeħħatta minn hemm biex ikolli rikordu għax qed ma' French u tipek post għaddej super. Għalhekk hemm kontu kienet u soħ bħala għaddis da ħaj. Le, għadu ħaj. Għadu ħaj dak iż-żmien u diġà qed tiġbru l-affarijiet. Fejn qed jimxiju. Dak iż-żmien ngħid li aħna konna iktar kif tgħid bil-fidi u twemmin. Elluk tirrakkonta xi ħaġa bil-kemm ma jitqux bik. Mhux hekk. Jien ma nibżax ngħid. Le anzi. Ma nibżax ngħid, jien nafaw xejn u saqse x'jgħidulek. Ma nufx. Ma nufx. Mhux ma jemnux jisu. Le mhux ma jemnux. Mhux ma jitlufx inkwiet jew jgħidu xi ħaġa. Ma jitlu inkwiet ngħid jien. Jekk għandek esperjenza l-kum ma tgħidilx. Jibżgħu ġifieri jitkellmu. Mhux tiegħek u tiegħi tiegħi. Imma jekk dan għamel ġiet magħhom mal-familji tagħhom għalfejn wieħed għandu jibża jitkellem. Jekk mill-esperjenzi li għadda. Ekkumma. U insomma u dik għaddiet u kien għalli fuq kollox imbierek, kull ma għaw fuq kollox imbierek. Insomma konna ngħidu l-użarju u kulħadd imur għar-rasu. U darb'oħra saħanilek sakemm meta kien ħaj. U darba minnhom konna jiena u oħti it-tnejn il-kbar. U di ommi kienet ħaditna għandu u qaltlu wara qaltlu għaldejjel kont ngħidlek kemm min marida ta' warajja. Flok qabad ta' warajja, qabad fija. Alla din għandek bżonn tmur għand it-tabibbija mhux dik. Alla fija.
Inti ġifieri? Ommi ħaditna t-tnejn. Sewwa. Saw kienet kelmu xi darba qatlu xi ħaġa fuqna u naf li ximmorna qatlu wara għal din. Għal oħtok. Għal oħti. Sewwa. Niftakara kedem tisolu kif appena titħaq. Dejjem ittija sola qawwija. Aw flok ma qabat lejla. Alla din għandha bżonn mhux dik. Alla mur fej il-prinċipal. Alla, minna jak żmien kien ċertu tabib Willi l-istat. U ximmorna flok l-istess flok ma qabad fuqti fija qabad. Kienet jinġibidli minn dari it-tunsilli. It-tunsilli tibdulek minn dari. Minn dari. Darbaħra kelli joħti, ma xkeċ ħadet qata. Naf li kienet intalatila rasa kollha ponot. U kienet qaxritila u askola ma kattibata. U meta konna morna għandu kien l-istess kien ta' il-buqoxrom tal-liħ u taħsili la biħ. Dirqas tobba. Buqoxrom da. Il-buqoxrom kien ta' kida. U kien jagħmel kien fejja n-nies. Ma apparti n-nies bid-don talla jew bid-don tal-Madonna. Apparti li tikħaxix qed jinduna x'għandek ma qabel ma kelmek. Mela, le, da ħanajdlek kienna mhux ħanniġi li. U batek kan tabib da? Batna għant il-tabib. Biex ifejqek il-tabib. Le, kellna bżon namlu t-tunsilli. Biex jaraxilek t-tunsilli. Biex namlu t-tunsilli. Għalla flok ma qabat fuqti u għalla d-din. Fija qabat. Sina għet jġbdu li minn dari, kont għet nitħattab. Dak iż-żmien kien minna lija il-prinċipal, kien jisibu, Willi. Tanċ kien hemm tobb hemmhekk. Kienx hemm tobba ħafna. Kien hemm dak it-tabib masu, kien joqgħod it-tiġrija qudiem il-lukanda dik timbra fil-fatt darba minnhom għax huma t-sijiet tiegħu mbagħad bih kienu jinqdew meta kienu marit. Darba minnhom meta kien ma jiflaħx għax da mar qallu biex jaralu l-pressjoni, insomma qallu kif intu x'nave, qallu jien m'għandix bżonn tobba, qallu għaw dil-mara tieħu ħsiebi. Bittaħseb li kienet tara dil-mara biex il-Madonna. Tajjeb, ukoll, tajjeb. Eżgu. M'għandu bżonn tobba x'għad il-mara tieħu ħsiebi. Tieħu ħsiebi. Fil-fatt jalla mhix qiegħda f'xi poeżija. Żgur għandu xi waħda. Milli kiteb. Rajta dik. Milli kiteb. U kien ara il-futur kien jafu tal-bniedem. Kien jafu żgur. Issa di dal-futur. Il-futur kien bniedem għax kien hemm nies. Tlet irġiel darba minnhom ma jippruvaw. Irġiel jew tlet nisa kienu daw. Tlet irġiel. Mela hemm storja oħra. Għax dawna kien hemm di l-istess Giuseppa mir-Rabat alla oħroġ u għajt il-dawk it-tlet irġiel li hemm mhux ħadd tellemmhom. Imorru jqerru għax ma jaslux sa Malta. Alla ma jaslux sa Malta. Il-di Giuseppa stess il-raġel tagħha l-istess u fewqu. Sa kienu ġabulhom speċjalista. Mela, minnu tlaħalli mmorru l-lura din. Għal daw tlet irġiel. Li qallhom ma jmarslux sa Malta. Ġifieri fis-sens għax kienu ħajtilfu ħajjithom jew xi ħaġa jew xiex. Issa żgħat l-istorja tagħhom ma nafx kif kienux pereżempju nies jgħixu ħajja ħażina jew hekk, imma nies naħseb kien ħajġrilhom xi inċident għax ma niftakrix eżatt. U l-fatt li marru jqerru. Għallhom morru jqerru għax ma mhux ħajaslu sa Malta. U darb'oħra l-istess kien hemm oħra mir-Rabat minn hawn jisimha Karmli kienu tlet aħwat tlaħt nisa. Min Rabat Malta? Min Rabat Malta, hija. U din rakkontatili hi, ġifieri dil-persuna. Għatlu mmor kellna ħsib li ħanitellgħu hawndex, għatlu qabel ma tlaqna d-nagħmilha sewwa mmorru għand French. U waħda minn ħuta għalt lafetti timmorru fej il-ħmir, fej il-ħmar. U marru għandu u laqqas laħqu ġifieri daħlu alla l-ħmir ma jifhmux. Għattu tgħid kemm stħajtu ret għat laqas taħt inkelbu iżjed. Hemm ħafna stejjer. U da għaltilek ġifieri. Għaltilek hi. Memorandu. Memorandu ċatta Karmena, mir-Rabat, hekk forsi qed tismani, konna nintaqgħu darba f'ġimgħa jew insomma ngħinuha fis-seminarju, ġifieri minn għandha nafa.
Min għandha nafa. Tismana u tittedden l-esperjenza tista' Min tgħidilna jew għandha tikkonferma li nafa. U darb'oħra l-istess di Giuseppa kienet ħafna dak miegħu għax hemm erba' min-nies Dolora ta' Sissi. Dik kien hemm din raġel ta' Giuseppa marid widintu laqas l-ispeċjalista ma' dak għax kellhom it-tifla ners u bat il-flus ma' din ma' Dolor ta' Sissi Alla xelli xamma l-Madonna dak iż-żmien ġixxelini kienet flus. Sku. U kif kienet hemm ta' pinu din taqgħet miegħu ma' French Alla isma' Dolor Alla dajja jew għid Giuseppa Alla ħanibbatilha dat taqtir. Kien ta' taqtir, sa minn x'num ma' Mhux hekk ma tafx. U darb'oħra t-tifla tagħhom l-istess kien hemm persuna kienet naqra disabled daħal għamdhom għax dar kienu biċċavetta kulħadd jidħol għal xulxin. Kienet rieqda u dal-imbrek ta' tifel ħassa daħal fuqhom u taqata għax missilla wiċċa u bil-qata li ħadet di tittemtem. U baqgħet sejra lura u mbagħad ħadet għandu u ta' duwa tlet tiflix kien duwa. Duwa xi duwa naħseb kien jgħidula. ngħidula mistura. Sewa, tixroba jew tixroba wieħed kuljum. U bdiet tiġi titkellem. Kemm ieħor l-istess ċertu toni llum joqgħod irrabat missieru tas-Sultan mix-xara u dak peress li kien xi kontrattur kellu xi inġenju dal-imberek ta' tifel mar jmiss xi magna. U wara li da tgħid kemm ma jgħid miegħux kien se jkorri l xi ħadd. U bil-blajta hekk dik ir-rexa li ħa l-istess ma tkellimx. U di ommu kienet ħaditu għandu u kien talbu qoxrom biex tixorbu. Għax il-boqxrom ġieli kien jgħidilhom biex tinħassel bih. U ġieli kien tixorbu. Qed insemmu ħafna pjanti, kważi kien juża. Kollha xara kellu demp iż-żiemel, demp il-ħaruf, kellu l-fudlokkum. Fidloqhom. Fudlokkum. Kellu t-tuffieħa xejdula bħalissa. Ta' Belludja? Le, mhux ta' Belludja kienu jgħidula dak iż-żmien. Kienet tkun berba ponot. Ix kienu jgħallhom bat jagħmlu ġam. Fejġel. Fejġel. Kien hemm iż-żett taż-żannuna. Żett taż-żannuna? Xi ħuta, xi żejt. Xi ħuta. Il-ħurriq kien jużaħu. Il-ħurriq. X'katta Petra. Xejjex biss. Xejjex laba. Mhux uża frott ma kienx juża. Saferna fil-le. L-ingwen. Rummin m'għandekx idea kien juża rummin. Ir-rummin kien itieħ għas-sustanza. Għas-sustanza. Għal dik jgħid darb biex darba u kien ħanna jilqed tfakkarni inti dik ir-rummin imma ma niftakarx għal xiex, però għaddem. Kien darba slajtu jgħid l-għanna kienet koġina. Naf li għallhom marru f'nofs il-lej. Iġbru l-ilma baħar ma f'nofs il-lej. Għax għandu kun dak il-ħin l-ilma baħar il-melħ jinżel ma kif. Ma naf, sewa. U għasruħ għaltuħ mar-rummin. L-ilma baħar mar-rummin. Mar-rummin. Dik la żgura xi ħaġa għaddem. U xorbuħ xiex? Sintendi, għalix il-rummin kien sustanzja. U t-tufa dak tal-fejġel l-istess. L-rummin sustanzja żgur b'xi studju ħireġ dal-waqt konfermat. Le, dik. Però min ma jistax jieħdu laqqas il-rummin. Xki kollok ċertu marti u xi ċertu pinno li ma tistax tieħdu l-rummin. U l-lummi tal-lummi, l-ummija sħiħa għal-pulmu, għaddeni. Kien nitieħ. Kien jagħti ħafna affarijiet u kien juża ħafna xejjex. Kien juża xejjex in-natura talla kien juża. Qed ngħidha biex ċertu nies jifmu li kien juża ħafna xejjex. U l-ingwent l-istess mhux jiġifieri kien jgħidlek mhux xi stoċ, kien jagħmlu kien ikun abjad silk, ir-riħa tiegħu li kienet tfuħ minnek tħoss
fl-istess ħin tħoss li hemm xi ħaġa tal-ġenna lija jien. Xi meta kont imur ir-remissa li kellu meta kien ikellem in-nies u n-nies bil-kju sal-4 ta' filgħodu sas-satej kien idum. U kien jibqa' mqajjem. U kien jibqax Filgħodu. filgħodu naħseb kien għadu juqqas tilħaq biex il-ġurnata kont taraħ diġà bl-basqa u kien iħobb iżomm xkura hekk bajda hekk taħt idejh hekk. U jiġbor ħaxix. Dejjem nadif. Dejjem nadif dik il-bissima. Xi dik il-bissima dejjem nadif. Qed ngħidlek in-nies it-tobba ta' Malta għawdex xu kien ikun. U li dan hawn straight jgħidlek pereżempju l-ommi għax kien kien jgħidha Dolor inti għandek id-duda. Id-duda. Ġifieri xi ħadd jisolħok. Right, mhux duda x'għandek xi. Le mhux Xi ħaġa ġifieri jibormok. jobrumla joħdilha. Kien jgħidilha ta' delete, turix il-delete. So. Fimt? Kien ikellmek ċertu kliem, Iġa mhux ħajlek qed jisirquk. Mhux għalhekk qed isirqek pereżempju. Għandek id-duda pereżempju. Metafora biex inti. Biex inti dana, darba kienet ħaditni tsija. Pereżempju kien so dar raġel kif raħ għallu inti tħobb tiġbed xi tnejn ħabib. Nduna li l-ħobbi deġetni. Le, kellu don. Illi fuqek, mingħajr ma tgħidlu kien jgħidlek. Issa, jiena smajt storja u għala konfermaħ li inti. Illi mhux biss għax hawn stejjer u jiena qrajt xi running, insomma kommentarju ħanejtek ta' persuna Maltija, insomma din nsemmi sema, però di għala speċi li kienu jmorru għandu nies għaliex kien nis kienu foqra u kienu jmorru għandu għax ma kienx jaffordjaw b'dak iż-żminijiet jaraw tabib. Sedendi hija fattu kol. Però mill-istorja għandi jien tajjeb u ħansaqsi għalilek illi mhux biss nies illi kienu foqra kienu jmorru għandu anki nies tobba jew professuri. Ejli xi ħaġa fuq din. Persuna professjonista. Professur tabib x'inhu da? Professjonista. Imma dan il-professjonista kienu avugat? Le, fil-mediċina, daqshekk dik il-gwad nafjien. Kellu tifla Sewa. kienet marida, għalhekk kienet marida. Sa anki kien sifira, tifla ħadd ma sab it-tarf tagħha. Spiċċa fl-aħħar marandu minn Malta. Biex għawċi. Spiċċa li fl-aħħar marandu. U minn beka pjeċċajta. Allu għax da ma għawrieħx minn kien dar raġel. Allu ma fejjaqtix inti ġibta ħdejja fejjaq ilek jien. Għalla ngħidlek. Għallu morru r-rabbat, wixtu biċċaton immellaħ. Għallu issa t-tifla ħanżommu għaw, għalli kienu għamluwa b'banju ta' bid-demel biex ġisima jisħon. U kien di u plas din il-biċċaton immellaħ kien rabatila biex jixwewa daqra ħdejħ għamlu ħdejħ ħalqa. Kam dik iċ-ċata rieqa, kellu anke tazza ħalib, msaħħna. Msaħħna. U joħroġ bħal isu serp, aħna ngħidulu dudu twil. Dik li kellha maħħalqa. Ħareġ għar-rieqa tat-tonnu l-ħalib. Fil-fatta julu u da l-persuna tajt kam rriti flus, għallu flus mux li tijobbur il-Madonna. Ġifiri, stess, tabib għallu jien li jien specialista ma kallix il-ħila mfejjaqa. Tajjeb, dik li din hija storja. Dik vera, u mux darba u tnej smajta.
Sew. Mhux darba u tnej smajta, ma ħanajdlek tiegħi fuq it-tifel. Dak kellu xi sena u nofs il-ħabta ta' Santa Marija kien iż-żmien. U ovvja aħna l-festi tar-raħal għax hemm żewġ festi u San Ġorġu Santa Marija u l-għada dat-tifel iqum mhux mejjed, jaqa' malat, waqfu jerġa' jaqali. U konfeddejna morna l-isptar, ħadulu l-X-ray u dat-tifel jaqa' kien u jaqa' baqa'. Mbagħad qalu li f'xi speċjalista dak iż-żmien kien hemm programm jismu Sibtijiet flimkien kienu jkunu xi 4 tobba jew xi Fit-tmeninijiet qed ninsemmu, tmeninijiet disejnijiet. xi ħaġa żgur ara ħabt Bellejti sunnajti jisisu. ġida wara li miet ta' issa qed ngħidlek ma kienx ħaj. Skuk, wara mewtu qed nitkellmu. Jiġu kien xi 87, Sew. 88 isa ġek. Sew. U mort għanda l-ispeċjalista, kont mort l-ispiżerija ġotri hemm Birkirkara, hemm Lassa ta' Birkirkara, l-ewwel li mort, u somma mort qed ngħidu b'dat tifel, u għalli ħannibat l-X-ray, għalli ħannaraw ekkux minn persun tu l-irkoppa. U jiena pers li kellem kej joħti n-nersu da, għatlu tajt namellu xi dlejk, kux kultat jew il-bambinjillu minnak ċertu Ekku. jibda. Għalli li kont, għalli li kont French tal-arb, najdlek x'nidliklu. Il-laħwa. Ek. Ma xarfek, jew ma jafek. Ġifrera kem kultant. Hemm oġġett ħajġ mhux bintzet. Ma kien segwieħda, jew qed isegwi l-istorja tiegħu ħanajdilha. Għalli jaf xi ħaġa għax għalli kont French tal-arb ngħidlek x'nidliklu dil-kelma. U bat morna u da xax li ġetu da u kien hemm dej jisimha Nena Carmena propja u qed ngħidilha. Għat li jint ma tafx it-taħ risposta, għat li kont ngħidlu kieku French tal-arpadu ħaj, ma kontx niġeħdek, għat li mela jimxi ħammorru da. U l-ewwel ma morna waħda Kristina jgħidu kienet tissewwi jew tifhem fl-għadam, kienet tagħmel in-new li żebbuġ. Għawdex. Għawdex. U mort għandha u l-istess dik li tagħmel ukoll xi jinkwentu hekk. Poġġitu fuq il-mejda, hekk biex u niżel. Għax da laħaq issa daw xi 3 xhur ta' dak. Għat li m'għandu xejn jittifaq, għat li ħanilla, u qed ngħidilha femmon, għat li dak ħarġitlu l-għadma mingħajr qubu, għat li x'jew kienu qed jilgħu jew x'qed poġġew bil-qiegħda fuq u da. Rabtitilu sal-koxxa, diltitu għalet xi talb żgur. Rabtitilu għalt li issa għat li biex taħslu tneħħlux il-faxix għat li ħallilu mqarġib ma' 15. Għat l-arrajt jena, għat li għat kif ħanaslu, ta' kif kodda għat li għamillu xie borza ekku, għat li ma tafx taħslu. Insomma, għasira, kif konna bqajna sajrin, għamek aħna najdulu berbuba, il-ċimiterju fejkin. Taż-żejt malija, taż-żejt jgħidulu. Taż-żejt, għax hemmhekk ukoll hemm daġġenta ħelwa wkoll fuq u hemm. U samaw kif tħanna ċ-ċimiterju kien għadu hemm dek u poġġejnieh fuq il-qabar tiegħu u bdejna ngħidu l-użarju u f'nofs posta minnu mill-użarju dat tifel beda jimxi. L-laħwa. Ommi, il-raġel u din Nena biex jgħidulek. Ġviri qabad jimxie jisu ma kellu xejn. Jisu ma kellu xejn. Ġviri id-lik u l-sfaxex u xnafien. Mux neħħajnijom, no, kienu kellu veru forsi sabija kellu naqra support. Ekket nejdlek. Kellu naqra support. Imma bħila b'tammin. B'kelma li għallex li kont French tal-art nejdlek tidliklu. Ekku. U morċetlu moħki. Ma morċetlu mbax. Tajlu. Tla darbit batuni naħoddu l-X-rays għuri. L-isptaru. U ħat minnom manduna minn fejn u ġej. Il-kas. Tajja, fumat. ħat minnom. Għettajlek, kien ipoġġi ġo spizzarija, fit-triq kien hemm lasta ta' tija l-knisja mbagħad hemm radejqa. Eżatt. Biex b'gidba. Mhux hekk?
L-esperjenza kellek inti hu. U anke pereżempju kien ikun hemm jgħidilha int kemm int maġla biex tiżżewweġ, inti għal soru sejra. French Kien jgħidilhom anke kien jgħidilhom pereżempju hekk inti kellek ħsibta so ħatmur mal-Franġiskani, jgħidlek le inti hemm ħatmur u ħatamel missjoni sewwa għax ħadd tkun ħadna l-missjoni. Kien jaqralek il-futur qed tgħid inti. Kien Jew jaqralek x'għandek. L-istess aħna sibhom tal-furnar mill-Arb, nies mill-furnar. Li t-tifel wieħed minnhom qallu kemm ma trid jitma' nies. Għax kien ħajkun bil-forn. Ma kienx l-Awstralja jew. Għaltina rita din. Le, anke dak il-qassis ukoll jgħidhom dak taż-żabbuġ ukoll ġifieri kien jgħidlu kull meta tiġi ġib warda l-Madonna. Kienu mur darba f'ġimgħa minn Kien imur bir-rota dak. U kien hemm dak. Bir-rota, eżatt. U hemm minn ta' Sannat, illum miskin jinsab mejjet. Kien żgħir, kienet tieħdu ommu għamdu għandha ġifieri hu fej u wkoll. U meta Monsinjur kien mexxej ta' Malta, kien marrit, bat jgħidilhom ma' persuna għallhom għajdulhom ituħ il-Felġel, morux tuħ man tal-Medlin, kien ħannut il-Pjazza Rabat. U jew għallu wielu sajru wielu b'xi mezz biex jieħuda il-fejġel. Minna li għax tuffiħa jkollha xi 4 ponot. Tuffiħa Fejġel u hija. tikbar Malta. Mhux hekk. Mhux Eżatti. kommu. Le u kellu ħafna anke pereżempju kien hemm oħra kienet toqgħod il-Vajrinġa Rabat, kienet miż-żewġa Malti. Sew. Kalla tifla skoll marida l-istess, għalla dik għalla marida, ma fx, ma għalla dik għanda l-ħas fl-istonku. Ħass. ħas fl-istonku. Sew. Hemm ħafna għaw. U mid-dera anke jekk ma kienx empju kien imorru nies għas ikunu għalihom ikun għal xi ħadd ieħor u jgħidlu pereżempju. Kien jibat magħhom. Darba kien hemm persuna oħra raġel kien mal-mara mar biex ikellmu u tant biex ma jkellmux kien ħareġ kien b'karozza ma kien kellu taksi u dar raġel baqa' jiġri warajh biex ikellmu. U kien wasal minna li nafa jsiela ma qasixxa. Għallu qabel ma tmur tirranġa ħajtek tiġix tkellemni. Mal-mara. Ma kienetx il-mara tiegħu. Eżatti, ma fuqek qallu ejja mal-mara tiegħek, għaddik għaltina u rajni. Kien hemm fuq pulizija wkoll l-istess. Kien jaf il-dak tiegħek. Kien jiġifieri kellu don minn Alla. Eżatti. La s-seta li fejja, jew seta kellu seta għanajdu għek li għaralek il-futur, għaralek moħħok, u issa fuq il-futur ħana sal-mistoqsi oħra. ħafna, mela, kienem għajjem kurzita li personali, mela, Rita għaltinna illi kien jaf ħanajtek x'kien ħajġri anke f'dil pandemija li għadna. Mela ħanajdlek dik qabel ma nafx xi ħatejda. Sew. L-ewwel nett kien għalna għax kien meta konna nkunu xi grupp insomma l-bad min-nies. Ma darba kien hemm grupp sewwa ta' 200 ruħ. U dejjem waħda għada ħajja sal-lum mill-Asri. U kien tom jixorbu minn fliexkun, kien hemm 200 ruħ. Minn dal-fliexkun biss. Xorbu 200 ruħ. La, da bħal ma dak dal-ħobsu. Xorbu 200 ruħ. Minn fliexkun wieħed. Minn fliexkun wieħed. Di qalet li persuna mhux ħanejt ġisimha mill-Asri tifhem fl-Adam ukoll. Ġifieri kif qed nitiġa qed nateħent minni. Sewa. Illi dan ħana jew ma jgħidula duwa minn dal-fliexkun qatt ma spiċċa 200 ruħ u qallhom hekk għalhom kull min imut jagħmel mewta tajba. Kull min sa jmut ħajja mewta tajba għax ħad minnha.
u kien jħabbar il-futur, ħanna l-kem kien jħabbar il-futur, illi kien jgħid għat jiġi żmien illi nibża inkun neġġo fih. Toroq vojta, ħwienet magħluqin, la tara nies u ħafna uġieħ. Uġieħ tal-qalb ġifieri. Li naħseb kien ifisser li għadej il-pantonija li għaddejna jew ġejja. li ma għaddejna nafux. minna. Għax għalkemm il-pandemija għandha xebħ magħha, imma mhux daqshekk ħanejtek. Ħanajdlek jiena lija Malta spiċċat. Jiddispjaċini ngħid bil-barranin u semmija wkoll anke f'poeżija minn tiegħu li l-fidi tagħna qatt tispiċċa x'jaħdu ilna l-barranin. Għax iridu joħdu jenna l-fidi ta' San Pawl. Il-barranin. Naflem waħda. Għax kulħadd għandu l-kultura tiegħu, kulħadd bl-idejat tiegħu. Kien isemmi apart il-poeżija. Kien isemmi ġifieri xi ħaġa magħkom illi isma' ħajġu l-barranin pereżempju joħdulna l-fidi, dik hekk qiegħda fil-poeżija ħjoħdulna l-fidi. Qatt jiġi żmien Ma kien jgħidha? ma kienx jgħidlek il-kelma pura. Ma x'kien jgħid? Kien jgħidilna li żmien li ġej kien jibża jgħixġu fih għax laqqas fidi ma jkollna bil-barranin. Ġifieri tal-barranin jew tal-Malti x'il-Maltin illum naħseb jiena l-fidi. Il-Malti mhux bil-forsi mbagħad la inti qed tara l-barrani b'fidi. Alright, imma għax qed tara x'qed jiġi jew għax qed nara forsi fit-televiġin jew taħlit ta' inti skużani. Le, bżax eżaqsiki. Skużani, iż-żwieġ kif beda jitfarrak? Naħseb jiena ħafna elementi da. Kif beda. Però nuqqas tal-fejdi m'għadix kif kienet. 100% nuqqas tal-fejdi ma Allura tispiċċa l-fejdi x'baqalek. Ekku, il-moralità tispiċċa, fimni, però l-moralità u fidi forsi jew min huma differenti, però llum naħseb in-nies iktar open ħanejtek Anki meta u ma kienx ħajamel oġġett, ma kienx ħajaf la ħajasal għaliha. Pereżempju dik il-fija sagra. Però apparti tal-barranin, bażli fuq tal-barra ħallimmu laqx l-ura. Għadi ħaj interessaw ruħu minn nies fija għax diġà qed nofsor. Kien jara ħafna barranin. Għax kienu jmorru għandu l-barranin. Ja, anke barranin ġifri għaw Ingliżi u hekk, da, anke xejjex kien jibatilhom kienu jikdbu. Ġifieri tifhim xi ngħidlek? Fil-fatt, dak meta kien hawn il-Papa Pawlu T. Pawlu T. kemm kardinal taħ jixrob bil-bir u fiq. Kardinal. Kardinal kien. Meta kien il-Papa Giovanni Pawlu T. Marru fid-dar ta' French? Ma taħ jixrob minn dak l-ilma tal-bir li għandhom hemmhekk fid-dar. Imma l-Papa sar id-dar tiegħu jew le? Le, ġabulu minn hemm. All right. Fimt? U xorob minnu. Ġabulu, U xorob minnu dak l-ilma. U fiq. U fiq. U di kommentata wkoll immaġina. Ma nafx issa x'inhu jiena għaw kif tgħid naferba merħla hekk tan-nies. Pereżempju l-istess ma jilux ilu naqra. Kien hemm persuna marret daħlet hemm id-dar tiegħu keta daħajja sunta. U kien bin-nuċċali u dal-imbagħad tan-nuċċali waqaf il-bir. U di sunta għatlu sinjal li m'għandek bżonnu iżjed. Għatlu sa kif ħanġibu, għaxu il-bir għanda u jimlaw bil-flix. Zaħir. Bil-flix kan tal-ilma. Għandu toqba zaħir għal-ħorza. Imma mbagħad biex jinslu fiex notajta jien, hemm ix-xorok, mal-ġemp, kien jaqalaw lilhom jinżlu biex jingħad fuq. Jinżlu, l-istess. Ma għan t-tabib għallun xamilt. Da minnu ġifi ta' kiteb jew xi ħaġa li. Ma xakka niżilix. Niżilix jew le. U dak anke tentazzjoni mix-xitan ta' kellu. Tentazzjoni mix-xitan. Ma kienx ħalha dekretu. Dak kif tidħol għandu naqra ta' entrata. U lawa u kamra. Proset. Martal kellu nkwatru u hemmhekk. U kien ikollu l-inkwatri. Taf li kien inaħħihomlu. Fil-ħodu ma kienx jisibhom. Kien jaqlaħħom. Kien spiċċa jnaħħihom minnhom.
Sakken spiċċa naħħihom. Ġifieri bħalma kellu ħanejtek Patri Piju, bħalma jgħidu kellu Patri Piju is-swat fiċ-ċella tiegħu. Ħafna nisa jitkellmu x'għax jgħidulek dak kollu skużi l-kelma ħanna jgħiduha Bullshit, u hija mhux hekk għax hekk hu. Imma jiena li rajt bajnejja u minn xi għaddejt. M'hemm bżonn tiġi tgħidli għax din maqsuma u għaqdet mingħajr pinno li Mhux hekk? il-miraklu li jridu jistennew. Mela dak it-tempju breħet minn qiegħed. Li tallem fuq Ta' pinnu. ta' Pino, mhux hekk? U dawk il-mirakli kollha hemm naqra ta' mużew fuq in-naħħa tal-lemin fejn dik il-kappella żgħira x'tgħidula. Fejn hu mitfu. Għax naħħem Karm Nigri u naħħemmu. Naħemmu. Hemmhekk. Breħet min il-Madonna għax qatt ma kien jgħidlek jiena tem fuq. U dejjem tletta fommet il-Madonna, it-Trinità mqazza u l-Użarju. Jgħidilha l-kuruna hija arma tad-demonju. Kontra d-demonju. U din l-istess ħaġa kien jgħidha San Piju ħanejtek li meqjuż da l-wieħed mill-aqwa għad-disqin ta' kull żmien. Patri Piju. Patri Piju l-istess kien hemm dil-persuna li kienet kap ta' Malta għallu inta trid tkun għajatlu għallu inta trid tkun kap ta' blata ibsa. Min Patri Piju? Patri Piju. Li xi ħadd kap? Kap ta' U min kien dak kap? Taf min kien? Li għajatlu? Xħan nibżanet il-Monsenjur Merċija. Ġifieri Monsenjur Merċija għajatlu Patri Piju? Għajatlu Patri Piju għax kien immun jitkellem miegħu. Ġifieri din naħseb se jkonferma ħienna? Waqt Merċija. Istillum mejjetu. Kien immur u d-disa ġili dam tlatzijat Patri Piju. U għallu jenta trid tkun kap Żgur, kien dum ħafna. Għalek iżminnu. U żgur. Ikraħ. Żgur. U lilu ħan mill-estadi, lilu kien fejja meta qallhom morru u għan tal-midlin u tuħ il-fejġel mela sala ġejna. Lil-Merċija. Lil-Merċija. Għallu mux dak tkun mexxej. Anke xismu ġifieri French, irrikonoxxa jkun mexxej, ġifieri għax hawnhekk daqsxejn ta' jiena La jaqtelek bil-naf. Ekku, imma hawnhekk hawn daqsxejn ta' ħalli mmur daqsxejn lura. French eħx fl-istess żmien. Tajjeb ħanejtek ta' Patri Piju sa mhux qed ngħid biex ngħid mill-laqwa minn mhux laqwa, però bħala żmien da eħx. Anke ma' Don George Preda. Eħx l-istess żminijiet daw. Anke ma' Superior George dak tal-Marsa, mef kemm għamlu rjieli dak darba hemm storja tiegħu wkoll kien il-Viġilja x'tgħidula. Il-Viġilja Lejli Santa Marija. Dak kienu tlieta kienu talaw bil-lejl biex kien jgħidu l-użarju kien jagħmlu l dak hemm fuq u tgħid x'qalalu. X'qalalu? Qalar, ġifieri taħbit. Le, taħbit. Segwenzi hemm fuq. Min talaw? U tal-mużew French? Kien is-superjur. Da tal-Marsa. Kien hemm ċertu wieħed xi jismu Ċikku, kien hemm da French, kien hemm erba' minn nisu. U l-uħar ma kienx is-superjur Andrich, jew dak is-superjur x'kull jum, x'ismu bħalissa. Kien wieħed. Nawija. Kien ikun ma' Don George. Sewa. Fil-fatt għandu anke tal-mużew jippruvaw jagħmluha u x'ismu x'tgħid. Beatu. Sewa. Mhux kontx x'ismu. Nawija bżgħet. U anke jiena darba wkoll, anzi darbtej smajta. U taħbix għalhom ġifieri xi rieħ jew xita jew xi temp. Ifhem ma ħallihomx bikwietom. Infatti kitibha fil-poeżija French. Għax rajta li ħabba xi ftit. L-ewwel ħaġa li da superju kif poġġa fuq xew. Proset, eżatti. Poġġa fuq xew. Għax hu kien ċajtir, ġifieri anke fil-poeżija daħħal. Pereżempju l-ġimgħa il-vari tal-ġimgħa l-kbira, l-istatwi. Dak jgħid li ħolhom imma da. Eżgur jgħid li ħolhom li ħajsiru l-istatwi. U fil-fatt
kien qal kiteb sit ħabbit minn hemm immur san-naduru sal-qala. Ekku. Is-senjur u l-fqir jgħinu żgur. Għal xi ħaġa minn Malta u anke jgħidlek meta kien ir-Rabat strada triq sabrament ma ngħidlek. Sema min jgħajatlu għaliex il-kummissarju jrid ikellmek għax bil-permess trid jagħmel Eżu. kollox hu. Eżu. Għallu anke l-isqof, għallu Ejwa, lek ħaqata. kollox. Ġifieri dak iż-żmien minn għalija xi 200 għaw xi 2000 Xi 2000. lira. Infatti qala fil-fejn. ġifieri- U x'waħda din minn fejn ħanġibu, x'waħda din minn fejn ħanġibu eżu. Infatti mirqu minn tajjeb il-poeżiji tiegħu, ġifieri mirqu min tajjeb. U Ara, u jaqblu sew. inti jekk taqrom, Rajtom, zu. jekk taqrom, Kollha rajtom. ma tix taqrom darba u tnejn jekk ta' kelma u fihom x'tifhem. Toqgħod taġinhom ngħidu. U fihom x'tifhem. Ekku qed ngħid jien id-da ġifieri ix, fl-istess żminijiet ħanejtek. Ta' Patri Piju, ta' Da Don George. Don George. Anke jgħidu li ħafna minn per daw. eżempju darba minnhom ma kienx xi kongress tal-Mosta. Kienu rawhom flimkien. Ejwi, Don George u lilu. Ma dak kien iżel Malta. Issa dak French. Rari, naħseb il-qatta tiegħu kienet li kien żel Malta. Ma nafx x'fi żgur, ma għandu ġorti li niżel 5 darbit. Ftit ġifieri niżel ngħidu ftit. Il-ftit. Mela dawn ngħixu fl-istess żmien, pereżempju għandek Omid fis-67, tajjeb f'Mejju fis-19 ta' Mejju fin-1967. Imbagħad għandek empju Patri Piju fis-68 mit sena wara ġifieri da sena. U mbagħad Don George mitqablu għax mit fis-62. Għalkemm hemm storja li kien qiegħed fuq l-għolja, fuq il-montanja, dol il-montanja u kien jaf li qed imut. Dak il-ħin għal tira ruħ is-sema għad jenarita di. Għal Don George. La ma fimni. Kien jaf li qed imut. Kellhom kuntat sewwa ma' xulx. Ġifieri tjara ħada. Darba minnhom laqtajtek inti ħannejtlek da Superior George. Mara kien ukoll għandu kienu jmorru wkoll in-nies ikellmu. U kien hemm mara għaltlu ġejt biex jinkellmek, għalli iva kellemni, għaltlu la għaltlu għax għandek in-nies miegħek. Għala dawk ħbib tiegħi għala tibżax titkellem. Kien Patri Piju u French. Patri Piju jew George? Patri Piju u Don George. Għaw preka. Il-Superior George. Għax hemm il-Superior George, aħna sepuħ tal-Marsa. George u preka tgħid. Mbagħad dawk it-tnejn li kienu ħdeħ, kienu Patri Piju. Ħdem min? Ħdem French? Le, għax huma ġifieri kienu jikkomunikaw ma' xulxejn. Min kien jikkomunika ma' xulxin? Ħanagħmluha. Ara, dejna ġifieri Patri Piju għax int qed tgħid. Fuq Patri Piju. Kien ġifieri għadu fl-aħħar ta' ħajtu. Sana, mitu fl-istess żmien French, sana wara. Fl-aħħar ta' ħajtu. Imma din baġrat wara, ġifieri da s-Superior George kien imur jitla l-montanji u kien jagħmel il-progress. Wara l-mitu French u wara mit Piju. Kien ħaj ukoll meta kien imur għand French. Kien ħaj, all right. Wara xorta baqa' jagħmel pellegrinaġġi da Superior. Wara l-mitu ta' French, sew. Ġifieri anke ju kien ġalhom lin-nies jitolbu l-French ta' u darba minnhom meta kien hemm din il-mara u qaltlu dawk iż-żewġ persuni għal dawk ħbib tiegħi kienu Don George, Preka u Patri Piju. Qed ikellmuh? Miegħu fil-kamra. Miegħu fil-kamra. Rathom personalment. Rathom personalment, għaxak għaltlu hekk, għaltlu għandek dawk it-tnejn. Dirat l-erwieħ. Daħlet biex kalmu palmet kalmek waħdek, fibni. Rat l-erwieħ ġibidi għettejt. Dal-persuni, għaltlu għaw żewġ irġiel miegħek. Rathom, l-erwieħ. Għalla dawk bibtijaj, Patri Piju u Don George Preka. Ġifiri, għaxan kien min kien jgħid kienu jaraw xaw ir-Rabat. Lil-French. U anke fuq Don George Preka, u kol kien jgħidu jaraw bnadu, kien jkun per eżempju. French kellu anke tal-biolocation. Kien ikun ukoll.
Għax mhux darba u tnejn kien ikun l-għalqa u kien ikellem min-nies id-dar. Fil-fatt darba minnhom. Kien ikoll l-għalqa u jaħdem u ikun qed ikellem in-nies id-dar. Ħareġlek darba taf inti fis-sqaq. Sew. U l-bib aħdar u naqra lem, ġifieri jekk iħallsu hekk. U Imma naħa tax-xelluk tiġi. sew. Kellu tieqa żgħira. Fuq fil-kamra. Isfel, Isfel għarret. Għax fuq għandu fil-kamra tiegħu Dik kell. il-kamra Sew. dik hemmhekk anke presepju, dak is-sena kollha kien iħallih. Ma kienx Fittieqa, għarret. fil-kamra fuq, aħna fuq ngħidulu s-setaħ, lek kien hemm il-bitħa fin-nofs. Da, kont ta' tifla li jiena kont noqgħod nittawal biex naraw x'hemm. Għaġġiel in-nies kienu jgħidulek mhux hawn biex hemm. U kont noqgħod nittawal, u pereżempju l-ommi kienet ma hemm qiegħed ta' hemm qiegħed. U kif jiġri? Kont nara persuna li bsaq miżbajda hemm ġew. U fil-li naraħ ġej mit-triq. U darba minnhom qalli araw qalli inti mqarba naqra qatt tittantan illum. U U l-ewwel ħaġa li kien jagħmel li salipa fuq moħħi. Salipa fuq moħħi. Dik niftakara żgura. ella Għattejlek eżatt, kellu dik tieqa hekk. U kellu vizzju wkoll. Pereżempju, ma joħroġ inħabtulu għax ta' fin, dak kellhom telefon, taqbad u tmur. Però kellu xi ġurnata l-għana fl-erba' qas is-sibt li kien ikun żgur ġifieri hemmhekk għax in-nies kienu jaqbdu jmorru. Ma kienx hemm ħin. U kellu vizzju, pereżempju, ma jiftaħlekx mal-ewwel biex jara l-fidi tiegħek. Biex jara l-fidi tiegħek. jistadek. Ġifieri biex jara inti Kemm kemm inti- għandek ħila li toqgħod hemm jew kemm mhux għax temmen fih, Mhux hekk? għax l-amort għandu jien ngħid għalija aħna nidulu qaddisa x'anke ju. Kan saqsik, jien fuq dal-qaddis issa x'issa jiena milli qiegħed jiena qed nistat ħanejtek fuq qed ġifieri. Ara kemm ħannajdlek da. Dak kien anke jikellem in-nies id-dar tiegħu u kien hemm naqra ta' passaġġ fuq wara li mbagħad meta tgħaddi minnu tasal fuq il-mandra wara li kellu wara dik ir-remissa. Sewwa. U hemmhekk kellu xi naqra ta' U kienu jinfdu djari għaw hemmhekk berra mis-saw dar tiegħu jew le Le ma kellux jinfdu. Għax qiegħda n-naħa l-oħra. Kien remissa, jinfed daw b'dan. qiegħda. Għaw id-dar għaw ġo triq sqaq. Umbagħad forsi il-remissa la għalaw. 5 bibil l-isfel Ewi weħel. mal-ħajt it-triq Le prinċipali knisja. l-isfel. Le knisja. Le, mhux L-isfel. il-fuq, l-isfel. L-isfel. Għax hawn isqaq u d-dar. Sewwa l-isfel. Batu lem. Għax issa tħawat. Le fuq jien. Le, imma minn wara kien passaġġ li kien jinfentu mbagħad Mar-remissa. mar-remissa. Tmur ġalaqal ġali. Tittadda minn dik l-qalqa minn hemm wara. Minn hemm wara, all right. Minn hemm wara. U insomma għadu bil-qedem u tkellmet u hekk alla minn dawk in-numri alla xi ħadd nistiġhom kif tgħidha. Nistiġhom. Kienet werqa tal-palma ħna ngħidulhom tal-bajta. Grifhom. Kienu 3 numri u 3 numri. U veru kien qed tirbaħ bihom. Jibqa kellhom tal-lotto kien jien. Qed ngħidlek b'ġurament imqaddes fuq werqa tal-bajta alla xi ħadd alla ħudhom dolur. 36 u n-najt niftakar. Ma qallix murħudhom hu naħseb. Le, alla ħudhom. Alla ħudhom. Tibhom, ma Jew ktibhom. ġifri aħna għan mannu tajna xejn bihom u Mhux hekk? u alla bihom, għax kezzat tibda xejn nara 3 u 3 fuq dil-werqa rajtom bajdajja ta' ġifri. Rajtom minnu ġifieri. Għednajdlek jena. Di esperienza rajta inti. Rajta jena, kieku ħannajda jem nivvinta. Mhux hekk, mhux hekk. Ma biex ħajbu jibdaw jilabu, jgħidulek. Mhux hekk, mhux hekk. Lek issa, xi ħaġa li naħseb jiena xammejt xi ħaġa ngħidlek illi biex isir qaddis hemm ħafna bsaten fir-roti. Tajjeb ħanejtek along the way ma' triq. Ara, Ħanajdu jena hekk. straight ħan U jien nitkellem. nitkellem xejn, ġifieri jiena. Jena straight nitkellem u kif inħossa. Il-ħidma li qed issir
ovvja u kollu biex issir Carmine Grima Sewa. L-ewwel, l-ewwel. sewa. Għax jiena sa ma qassis ġokni sa tapinu u ġġelit. Sewa. U anke jattat li jaqaw hemm xi flus fin-nofs. Sewa. Minħabba. Għax ma tafx Imma issa tixxaħħam jew m'hemmx competition ħanejtek bil-fans ta' Carmine Grima u l-fans ta' mhux ħanejdulek. mhux ħanġib dik Għax daqt nitkellmu imma xi ħaġa. għax daqt taf inti ħadd ikollu qaddis preferit tiegħu. Jiena xi Ġifieri- ħaġa għax jiena l-ewwel anke mistaġba sal-lum u kif innista l-arb stess ma mhumiex daqshekk imħeġġin li isiru għax it-tnejn mhux kombinatorji, it-tnejn mill-arb sija Nemmen Carmine l-arb Grima. nitkellmu. Imma ngħid għalija sa jew għax jiena forsi Carmine Grima kienet ilha qabel iż-żmien tagħha bħaspeċi ma kienx hemm dak il-la fuqha. Imma jisu French, jiena kif French. l-opinjoni tiegħi ħanejdu, jiena Carmine Grima ma nafx kważi xejn. Qed li flit kelmet ma' l-inkwatru. Imma donnu French ibaqa' b'saħħtu sal-lum. Anke n-nies semmu. Anke minn barra jiġu. Iżgu. Dik ħarajdlek, dik hemmhekk ta' pinu li kieku taw kasu għalhekk niftakru jgħid daqs l-urt Tapinu. ta' pinu u hemmhekk hemm xnija tal-ilma ġar min-naħa tal-Asri. Nsejt kif jisibu. Kemm hemmhekk hu bħall-urt riedu. Hemmhekk kellha titla' kappella li kellha tkun immexxija mill-Karmelitani. Qed nitkellmu fuq l-olja. Anke fuq l-oliva. Il-kappella fejn kellha titla' minuta. Il-kappella fejn kellha titla'? Fuq il-muntanja. Il-montanja. Il-muntanja. Ġifieri u xtaq li titla' kappella? Ejja, ma Plus u qal statwi. li l-Madonna titkappella fuq. Hemm fuq. Hemm fuq. Sewa li ħallejna nagħmluha din. Le u kien qal li titkappella. Mela kappella s'issa da ma saretx. Ma saritx. U kellha tkun Naħseb immexxija. tal-mepa ħjoqomsu. U mhux ħajqomsu tal-mepa. Walla ħarsis il-xibini hemmhekk għax jispiċċa. U dispaċini kbira ngħidha li tapinu spiċċaw minn durranġaw dik il-pjazza ħafna nies qataw minn hemmhekk. Ma ntax boċ il-pjazza ġifieri man-nies? Għax minnu disabled ħajimxi dik il-mixja minn dak il-parking u coaches kemm kienu jmorru jagħmlu pellegrinaġġi kun nhar terba' u nhar ta' sibt. Għasa dak tara bil-kjuwiet kienu jkunu. Bil-kjuwiet dak kienu jkunu. Tajjeb, interessanti di. U nies minn barranin. Sa kien jibat pereżempju kien hemm waħda l-Amerika kien l-oħta qaltlu l-istess. U kien minna leha kien qallhom biex jibbatula demp il-ħaruf. Eżatt kif kienet eżatt ma nafta, ma minn demp il-ħaruf kien. U French Alla jew x'ħadd Qaltlu French, Meta kien għatlu għandu joħtu kemm marigda. U kienu ħajamlu la xi apparazzjoni għartlu jittabbaw hekk. Alla batilla jew x'sejjer xi ħadd. U batula demp il-ħaruf. Sew. Innexxielu jidħol l-Awstralja? U l-Awstralja? Le, dik kienet l-Amerika. L-Amerika. U l-Awstralja. Daqskemm hemm devozzjoni l-Awstralja, dik sa anke kwatru hemm Benedett, dum Benedett satem fir-rota xi ma nimsax nitkellem ta'. Sew. Kallu jitlaq l-Awstralja. Minħabba xiex? Minħabba French, ġifieri soda French? Għax fimni, min jemlek, min ma jemlik, xaxu, u perspeċi kien jħuħsib il-mek, Id-dar. il-santwarju ta' Pino. Fil-fat etnejla, kemmek kallu jkun immexxi mill-patrijiet Franġiskani. Ġifieri mela sew qed ngħid li hemm li tinħass li hemm. Ngħid li hemm. Hemm il-bsatem ferroti. Of kont kellemt, għax kenni naqra konfidenza. Jien naf storja naqra, mhux għalissa ħansemmija din. Għax nixtieq li toħroġ ma' żmien. Jgħidli bil-mod. Dakken jgħidli bil-mod. Għanajdu għek li ksiru mirakli u li kunu konfermati li dejjem tridhom. Ġifieri nifhimha. Imma jien ma nistax nifhem x'miraklu iżjed qed jistennew. Biss biex hemm dak is-santwarju
tagħmel sentwalju bħal dak ta' Imma ħana nasab huma qed jistennew. u n-nies, il-poplu tan-nies rira hemmhekk. Jien naħseb Awwa huma żjed naħseb iridu. iridu xi miraklu illi inspjegabbli ħanejdlu hekk. Xi tip ta' miraklu li naf Mela dan li inti tifhem li x-xjenza ma wasletx u mbagħad da ġara li mela illum fejn sibt bniedem ieħor għax ebda tabib, la professuri anke sifirt barra biex għamilt apparazzjonijiet u hekk. Ħadd ma smajt li jifhem jew jagħmel mediċini jew itik ħxejjex le żgur. jew mistura jew Anzi, dwa jew Anzi, jew taħdil. jiena naf tobba li ma assolutament ma jemnux fil-mediċina li ġemmeħ xejjex. Anzi, U da jaħdem xejjex biss u spiċċa professuri morru għandu. U mhux wieħed u tnejn marru. Jarġaw tgħid. Marru kapijiet u ma nafx huma biex jieħdu pariri minn għandu. Anka ġifieri anke kapijiet. U pariri tagħmel xek jew nagħmel xek. Jiena mill-ftit ħanejt biċ-ċoħra xina. U għas kien jilħaq tgħidlu inti ta' kien jgħidlek hu. Miftit li skoprejt li anke ridu ħajħorġ għal-politika. Dik ma nafx dik. Ġiġili tal-boħ joħroġ għal-politika. Sa forsi għax provaw riduħ. Politika qatt ma semma. Sewwa politika qatt ma semma. Għax meta kienu jmorru anke jgħidu li kienu jgħid li ħajitla dak u ħajitla liħor qatt ma kien jgħid xejn. Ma kienx jitħajet li ma ħajetla? Ma kienx jitkellem kien jgħidilhom morru u stennew. Morru u stennew. U lax kien aħmar, għax kien blu, għax kien abjad, qatt. Għax huma kienu jużaw. Tafenna fjena qatt. Imma issa kien xi mur Grezzu Jittantaw. u jgħidulu kien jgħidilhom, però ma kienx bniedem tiegħek. Tal-politika mhux Qatt ma smajtu jiena l-klim tiegħu dejjem fuq il-Madonna Trinità u anke San Giuseppe, imma l-iktar il-Madonna u s-saħħa kbira li għandu l-Użarju. U kien bnem simpatiku fl-istess għax Dejjem anke ritratti Dejjem li tara tgħid naħseb il-beritta sewda. kien ifittixa xajta ngħidu Le, ma kienx ibżbżek. Imma kien umli. Kellu dik il-ħaġa hekk xi ħaġa ġo fih li tiġi bdek. Kellu karizma Jiena dik ir-remissa meta kien jilqa' n-nies niftakru vetrina hekk bottijiet tal-ħaxix u kellu isuwar tal-hekk b'xi 7 tarġiet hekk, kollu santi. Imma xi kont nidħol hemm ġew, nidħalt il-ġenna. Għadni qatt ma dħalt imkien li nħoss il-paċi u l-freħ li kont inħoss meta kont tidħol f'dik il-kamra. Intervista interessanti u naħseb li ħalli iktar ma xini soħra xissa waħad taqla l-oħra, jalla jaqpaw ġejjin daw l-intervisti ħan nisimgħu aktar u dal-personaġġ. In-nies ma jibżawx. Tal noħroġ flus jekk ikun hemm biex isir. Inti konvinta minnaħa tiegħek illi huwa qaddis, ġifieri konvinta u tixtieq li jsir qaddis u ħafna żgur bħalek. Ħanejtek. Dik il-muntanja speċjalment post żgur sagru. Ovvja il-Knisja ta' Pejnu għax da, imma dik ir-remissa u d-dar tiegħu żgur li huma segwiti. Ekku. U hemm min ma jafix minn ngħidha. Meta jkun il-qamar kwinta tgħidlu fulmu. Qed isir tal-padu ġo dik il-kamra. Tiegħu? Hemmhekk. Femmit. Immaġinajta jien din li għadu jsir it-talb fil-kamra tiegħu. Din immaġinajta. Fatti kun ħansaqsija lek imma nsejta ma tgħidi li int. Kena intervista interessanti. Jekk tiftakar xi ħaġa oħra. Ma naqafx. Ovvjament mhux ħatiqa ħafna affarijiet isir. Dak naqbdu d-diskors
tibqa' għaddejja. Franċ tal-Alp u għax kien jagħmel hekk u għax niftakar hekk. Le, kellu setta żgur li għadna qatt ma ntqajt ma' bniedem. Ġifieri sa jiena naf is-Superjur George, naf oħra jisimha Marija mir-Raħal Ġdid. Don George niftakru kien jiġi jagħmlilna s-sajda ħattar xejn. Darba kien hemm waħda kienet imqaċta. Alla ja demonju tlaqlem. Min? Oh, French? Don George. Don George kien xi jalem marritlhom qaxta. Ja demonju. Dak kien naqra hekk. Kien jibes. La kellu wara, kitejlek pereżempju inti għad titħol dak jew inti għad tittaddim minn hemm. Għal-met ngħidu issa Don George? Għal-French, għallet. Kemm dik is-soru l-istess fil-punt tal-mewt tiegħu. Żgur. Fil-punt tal-mewt tiegħu, Alla. Alla ħadd ma tuħossib ruħek. L-soru? Is-soru. L-għandu kun tlieta kienu dakinhar. Ma dik kif nafa jiena kif qalt jenna Rita x'kienet qiegħda meħdieħ Rita kien ħin. Din naputija tiġi jew l-ġirien. Rita naputija. La dejjem xi storja ma eżatt. Ejja ma mhux kif qed tgħid inti. Nafri barret. Mem kienet. Marrot l-sorit għall-roħom ma. Għall-omma. Tgħid tal-omma m'għandikun batu għalla ħadd ma tuħsib ruħek. Jew ħuħs, ma kif eżatt. Imma mbagħad għalija Alla għal dil-persuna. Raġa Alla li ukoll ġifieri? French, għas-soru li kien hemm Alla mbagħad, Alla pereżempju, eżatt ma nafx eżatt mur itlob jew mur għatik ruħek jew b'aspetti. Mela biċċa miżjuda. Għax kif kienet eżatt. Tlet sorit fil-punt tal-mewt. Ejju, hekk għatli. Għaliex kien tal-laħħom u kien Alla ġifieri fil-punt tal-mewt kien wasal. U Alla għandilaċ? Rita ħasbitu għandulaċ? U s-sora Alla mux inti Alla mux għandilaċ, mommu għandilaċ l-soru. Xaħġa li ġifiri biex tamel xaħġa Ekku. Issa jew biex Biex titlop għal-omma. Jew biex mutirranġa. Lema Alla xaħġa zguri. Ekku. Alla xaħġa zguri. Mela, aħna bħalma għana li l-ek u nismaw s-soratijak jalla jkun hemm iktar li kellhom esperienzi personali mija għax aħna jdu hekk nisimaw ħafna jdut. U l-għajdut bażikament la ma jkunux dokumentati jibqgħu għajdut. U naħseb illi biex French jekk iċ-ċans li jekk u jsir qassis u kien hemm xi ħadd illi ġara xi ħaġa kif nefhem jien li ġara xi ħaġa fuq u tanti awtentika li dina ma sajmerija ħadd u mbagħad naħseb illi. Jiena milli ġara lili qed ngħidlek żgulli l-verità qed. U kienet persuna li għaddejt ġifiri minn li kelli bżon tobba u speċjalisti u di. Imma daqs kem kien, anke per eżempju, t-tammel oġġet. B'sejt kien jgħidlek tammela jew tammelix. Ma kienx jgħidlek ħanajdu fuq flus. Ma kienx jgħidlek tħassir sinjow jew inti ħajkollok il-flus u le inti tassal u inti tassal. Ewa, eżatt. Per eżempju, dabba mara li kalla minna li għataw min kienu. Alla waħda tikpi mod, u l-oħra tikpi ieħor. Ma fissirix eżatt xħajabdu jew. Imma kien jgħalek dak il-klim. Ekku. Imma għaw billi kien jgħalek kien veru kien jiġri. Ekku. Kien veru kien jiġri. Mela, ningrassjak Martes, nalqod dit-tieni parti. Jekk ikun hemm it-tielet parti naġa nagħmluha u noħduha u nisimgħu iktar l-istajjer ta' French tal-Arb. Ix-xewqa nixtieq li jekk hemm nies jitkellmu iżjed. Ekku ħanejt jien. Għax hemm biex jiġifieri. Hemm bżonn li n-nies jitkellmu li ġarbu huma. Qed ngħid sew? Qed ngħidlek jekk mhux għall-ġisem għar-ruħ kien dak żgur. Sew. Mela ninkoraġixxu n-nies jekk għandhom xi stejjer jaqsmuhom magħna, aħna lesti nisimgħuhom u jalla x-xewqa tal-xewqiet tagħkom isiru realtà u dan taraw qaddis.
bħalma żguli huwa karattru ħajqa żgur fl-istorja Maltija għaddi somux żgur ħajqa msemmi fl-istorja tal-bniedem naħseb jiena ħafna snin li ġejjin. M'għandux għaliex ma jkunx dan għaliex qed ngħidlek bħalu għadna qatt ma Ekku l-istorja tiegħu issa qegħdin miktuba ġifieri ħalla wirt ħanetek ta' storja li jibqa' jissemmi. ħajsir leġġenda ħasikament. Naħseb mortu id-dar tiegħek. Ija mort. Rajthom kemm itri fuq is-sodda jkollu. Użgu. U stejjer li miktubin, ġifieri ħafna affarijiet. Limma pajjiż daqshekk il-bot biex wasal anke sal-Awstralja. Użgu. Le, għandu fama kbira hu. Il-fama li għandu naħseb jiena ftit kien hawn Malta li għandu. Għax da jisu ħabbata ma' Don George. Mhux ħanejdlek iżjed minnu. Imma jħabbata sew. Għax da jisu tal-poplu kien. Don George għalkemm kien naħseb ftit Milli qed nisma' jien. ftit li xejn nafu ftit għax kien jiġi jagħmel is-sajda hemmhekk u smajt ta' fuq sejjer fuq ukoll ġifieri. Għax kien hemm xi ħaġa ta' trejn darba kien hemm grupp kienu sejrin għat-talb lejn ir-Rabat u ma kienx hawn u dak iż-żmien kien hawn it-tram jew trejn. Trejn. U kien magħhom da Don George qalu tibżax issa naslu fil-pront tiġi trejn. U ma kienx ħin tagħha. Jerġgħu tgħid. Qed jirrakkonta r-raġel il-belt. Ħanejdu hekk dak iż-żmien kien hawn forsi ħanejdlek għax tkun l-avukat tax-xetan ukoll. Kultant dal-affarijiet u jien nifhem li ċertu affarijiet il-Knisja toqgħod attenta ħafna. U tagħmel sew ukoll fl-istess ħin għax inkella kulħadd isir qaddis, ifhimni għax ħanejdu. Ġifieri mhix kollox iswed u kollox abjad. Kwalunkwe reliġjon kulħadd jinqada biha. Eżatt, ġifieri da titqis li kien żmien ħanejtek illi femm ma kellhomx l-internet u dal-affarijiet ma kienx qatt jeżistu, ovvjament. U faċli ngħid jien rajtek hawn u li ieħor jgħid rajtu hemm. Fimt, ġifieri ħadd ma jista' jagħmel jieħda. Jiena minn nies li tkellmu mhux nies li ma nafdhomx jew ma nemminhom. Mhux hekk imma. U li m'għandniex ċerta m'iniex ħanasal biex nitkellem fuq xi tip ta' media għaliex malajr isiru xi stejjer. Għandek kull dritt tiegħek, għandek kull dritt tgħid l-opinjoni tiegħek, għandek kull dritt issamma leħnek. Però U vera kollox. sija ma' Assis ta' Pejnu. U sija mal-Isqof ma' min ikolli ċans li nipprova nara kif hemm xi mezz nitkellem. Nistaqsi. Inti devota tiegħu dak li temm ġifieri m'għandniex dubju. L-ewwel nett tempju bħal dak ħabba ta' mad-dinja kollha. Ekku għamlu da ħareġ il-flus mhux ħareġ insomma ġabar il-flus naħseb fil-maġġor parti hu jew Ara li l-flus kienu jtuħ in-nies. Sewa, mhux hekk? Għax anke kellu bot niftakkar kellu bot hekk tal-landa tal-ħalib biex jitfaw il-flus hemmhekk, mhux għalih. Għall-Knisja, biex jibnu. Biex dejjem isebbaħ dak it-tempju. Għaxu il-Knisja ta' Tapinu, tgħidula. Dak li hemm brieħtu bil-flus li kienu jtuħ in-nies. Li hemm ġifieri qed nitkellmu bil-binja jew ġewwa? B'kollox, b'kull ma hemm ġew. Anke l-binja nnifisha ġifieri da? Hija mill-flus li kienu jtuħ in-nies. Mill-flus li kienu jisbu Franċi ġifieri. Anke minn barra kienu jibatulu għax tinsiex li barra hemm ħafna Malti wawċi. Ġifieri inti qed tgħid li l-Knisja. Il-Knisja l-lum tempju Tapinu. Hija mill-flus li tawk in-nies meta kien imurru jkellmuh jew forsi għalaw xi grazzja. Ġifieri minn hemm minn jiddi. Minn hemm bdiet. Bidiet. Kienu u tliet oħra bdew jirranġaw naqra fija biex ma taqax u tinqered. Għax kienet antika qabel. Ma nafx hekk hux minn żmien is-seklu 16 dik kienet.
Mbagħad kibret. Mbagħad fimni li kibret ilha forsi mis-seklu tal-aħħar seklu ta' 18. Sew. Imma mbagħad kif inhi llum iktar riċenti. Ġifieri kien hemm knisja u kompla jżid magħha, kompla bis-saħħa tiegħu ħanedek inġibret. Mhux ma kienx tempju kif inhu llum. Kif inhu llum? Bis-saħħa tiegħu. Jiena niftakara kelma imnażża. Dawk it-twieqi u dawk it-tribuna tgħidula tal-Bażilika. Li kien devot tagħha kien devot anke fil-poeżiji jikteb ġifieri u. l-Madonna ta' Pinu. Dejjem Pinu tgħidula ta' Pinu għaliex l-erja hemmhekk kienet ta' familja jgħidulhom ta' Pinu. Inna sabaħ jinbidluha jagħmluha ta' French. Flok ta' Pinu. L-art biex ngħidu naqgħa ċajta. Ekku. Mela. Dak hemmhekk ara s-sabħ tiegħu it-tieqa faċċata eżatt tal-Knisja. Ekku li rajta t-tieqa tiegħek kważi tidher. Kien hemm passaġġ minnu kien jgħaddi. Infatti kif tmur id-dar tiegħu hemm xi knisja ta' Pinu xi ħadd taħħielu jagħmilha insomma da xi dilettant naħseb bina knisja ta' Pinu fil-kamra tas-sodda tidħol il-ġew hemmhekk. Ngħidlek. Imma niċċertak li se tħabbit li kienu jtuħ in-nies għalih innifsu qatt ma żamm. Immaġin. Qatt ma żamm. Mela, naqgħu intervista hawnhekk u kif qed ngħidu jekk hemmx xi ħadd jiġi jitkellem jgħid tiegħu. Jalla li jiġi. U naħdu iktar. Fuq il-widni. Aħna l-ewwel parti bdejna għamennija. It-tieni parti għamennija u jkun hemm it-tielet u r-raba' nagħmluhom ukoll. Jiena nisqgħu li naffis gurtawni permessu ma li anke nsemmihom bis-sababu u l-laqam. Daqshekk. U bajnejja rajt u għaddejt minnu. Mela, grazzi Martes. Nirringrazzjak. Nirringrazzja l-followers tagħna. U il-followers jekk jogħġobkom dejjem ixxerjaw dawn il-videos li ħana nagħmlu ħalli il-kelma tasal u tinxteret ma' kulħadd. Grazzi, selmilkom.